Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien in-nies meta ntebħu li fuq id-dgħajsa la kien hemm Ġesu u lanqas id-dixxipli tiegħu, telgħu fuq id-dgħajjes u marru lejn Kafarnaum ifittxu l-Ġesu. U meta sabuh in-naħa l-oħra tal-baħar staqsewh: Rabbi, meta ġejt hawn? Ġesu weġibhom: tassew ngħidilkom, intom qegħdin tfittxuni mhux għax rajtu sinjali, imma xkiltu mill-ħobs u xbajtu. Tħabtu mhux għall-ikel li jgħaddi, iżda għall-ikel li jibqa' l-ħajja ta' dejjem. Dak li bin il-bniedem jagħtikom, għaliex lilu Alla l-Missier immarka bis-siġil tiegħu. Imbagħad staqsew x'għandna nagħmlu biex nagħmlu l-opri ta' Alla. Weġibhom Ġesu: l-opra ta' Alla hija din li intom temnu f'dak li huwa bagħat. Qalulu: x'sinjal se tagħmel biex aħna narawh u nemnuk? X'sejjer tagħmel? Missierietna kielu l-manna fid-deżert, bħal m'hemm miktub: tom jieklu ħobs mis-sema. Weġibhom Ġesu: tassew ngħidilkom, mhux Mosè takom il-ħobs mis-sema, iżda missieri jagħtikom il-ħobs tassew mis-sema. Għaliex il-ħobs ta' Alla huwa dak li jinżel mis-sema u jagħti l-ħajja lid-dinja. Qalulu huma: Sinjur, għadina dejjem minn dan il-ħobs. Weġibhom Ġesu: jiena hu l-ħobs tal-ħajja. Min jiġi għandi ma jieħdu qatt il-ġuħ, u min jemmen fija ma jkun qatt bilaċċ. Il-kelma tal-mulej. Nisimgħu ta' spiss fi żmienna min jgħid kemm sirna materjalisti, li jfisser speċjalment fil-pajjiżi għonja illi ħafna min-nies ifittxu li dejjem ikollhom jakkwistaw aktar, qatt huma kuntenti bli għandhom, imma dejjem ifittxu illi ikollhom xi ħaġa oħra. Aħna ngħidu sirna, imma jekk nagħtu ħarsa lura nindunaw bħalma rajna fl-Evanġelju llum skont San Ġwan li din kienet ukoll it-tendenza fi żmien Ġesu. Propjament mhux sirna, imma qiegħda naqra fil-ħajja tal-bniedem din. Fil-fatt Ġesu meta ra il-folla nies warajh u li jara fil-qalb fehem għal xiex kienu ġew warajh. Dawn in-nies kienu l-istess nies illi Ġesu kien għamel il-miraklu magħhom meta tema l fuq minn 5,000 ruħ b'5 ħobżiet u 2 ħutiet. U għalhekk in-nies kienu kielu u xebgħu. U Ġesu hekk jgħidilhom lin-nies: intom ġejtu warajja il għaliex kiltu u xbajtu. Intom qed timxu warajja issa il għaliex bli għamilt jien tajtkom dak li ridtu, dak il-ħin. U allura tgħidu tajjeb nimxu warajh u jkollna dak li għandna bżonn. U għalhekk Ġesu lin-nies jgħidilhom: għalhekk intom qed timxu warajja. Imma mbagħad jgħidilhom: tħabtu mhux għall-ikel li jgħaddi, iżda għall-ikel li jibqa' l-ħajja ta' dejjem. Rid jurihom Ġesu illi il-ħażin mhux għax huma ifittxu dak li għandhom bżonn fil-ħajja, imma jekk dan isir l-uniku skop, mhux il-bżonn biss, imma li jkollhom li jakkwistaw u jinsew dak li hu l-iktar importanti, hemmhekk ikunu żbaljati, hemmhekk ikunu tilfu in-nies id-direzzjoni.
U għalhekk Ġesu jgħidilhom tħabtu għal dak li jibqa' għal ħajja ta' dejjem. Issa, il-kliem ta' Ġesu huwa messaġġ importanti anki għal ħajja tagħna llum. Aħna jista' jiġrilna illi nitħabtu għal ħafna affarijiet li huma tajbin. U nixtieqkom tinnotaw dawn in-nies meta ġrew wara Ġesu mhux għal ħaġa ħażina, għal ħaġa tajba. F'Ġesu ma fittxewx xi ħaġa ħażina, anzi xi ħaġa tajba. Firri tħabtu għal dak li hu tajjeb. Imma jista' jiġrilna aħna li nitħabtu ħafna għal dak li hu tajjeb fih innifsu, mhux għal ħażin. Imma tant inkunu meħudin dan it-taħbit tagħna li nitilfu dak li huwa l-iktar importanti u li isna aħna nidħlu f'dan il-ħsieb dejjem f'moħħna illi rridu ikonna nakkwistaw iktar ma jkollna, iktar ma nkunu komdi, iktar aħjar fil-ħajja. Laru meta dan ifixkilna milli napprezzaw tassew dak li hu l-iktar importanti u sabiħ fil-ħajja. U dan kultant jeffettwa anki l-mod kif inħarsu aħna lil oħrajn. Ġifieri jekk inti tħares lejn in-nies u tara biss fihom x'tista' takkwista, x'tista' tikseb minn għandhom, il-pjaċir li jistgħu jagħtuk. U daqshekk in-nies ifissru biss hekk, tindunaw li jkun daħal proprju f'din il-mentalità li inti lill-oħrajn tħares lejn l-oħrajn biss biex tara x'takkwista. U naraw anki dan kultant fir-relazzjoni tagħna ma' Alla, anki fit-talb tagħna. Kit-talb tagħna huwa biss għandi bżonn hekk u bżonn hekk u bżonn hekk. U nieqfu hemm isna dal-bżonnijiet tal-ħajja ta' kuljum u hekk biss inkunu qegħdin ħarsu anki lejn Alla bħala dak li jagħtina biss dak li għandna bżonn issa bħalma dawn in-nies marru wara Ġesu biex ikompli jagħtihom x'jieklu. Li għamlu tajjeb dawn in-nies huwa li daħlu fid-dialogu ma' Ġesu u anke meta kritikhom komplew jistaqsuh biex ikunu jafu aktar. U jagħmlu dik il-mistoqsija tant importanti x'għandna nagħmlu. Naħseb u importanti li nagħmlu aħna fil-ħajja tagħna, x'għandna nagħmlu aħna. U Ġesu jgħidilna x'għandna nagħmlu. Jgħidilna inqedu l-ewwel dak li hu l-iktar importanti fil-ħajja. U l-affarijiet l-oħra daqskemm jgħinuna biex ngħixu dak li hu l-iktar importanti. Jekk naħsbu ftit il-valuri li vera jagħmlu l-ħajja sabiħa bħal l-imħabba, bħal ferħ, bħal paċi u s-serenità, dawn ma tixtrihomx bil-flus, ma jinxtrawx. Dawn tista' tgħixhom imma ma trix tħalli affarijiet oħra jfixkluk milli tgħixhom. U għalhekk Ġesu jgħidilna tħabtu għal dak li huwa l-iktar importanti. U nafu aħna li meta nsibu lilu hemm fih insibu l-milja ta' dak li f'ħajjitna huwa l-aktar importanti u ta' dak li jagħmel il-ħajja tagħna sabiħa. U għalhekk tajjeb li nagħmlulu din it-talba llum il-Ġesu nitolbuh biex aħna nitħabtu għal dak li huwa l-aktar ta' valur fil-ħajja, nużaw l-affarijiet l-oħra daskemm jgħinuna tassew ngħixu dak li hu l-ikbar ta' valur fil-ħajja u ma nħallux l-affarijiet li jkollna jew il-ħerqa biex ikonna ifixkluna milli nożżu tassew u napprezzaw dak li huwa l-isbaħ fil-ħajja.